50 سنة إيلوليس فييت ħarġu ittra pastorali li permezz tagħha ddikjaraw li min kien ser jivvota lill-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-1962 kien ser ikunet jagħmel dnub mejjet. Elezzjoni ġenerali li saret bejn 17 u 19 ta' frar u li baqgħet magħrufa bħala l-elezzjoni ta' frar li swet. Fost dawk li kienu kontestaw l-elezzjoni, tal-1962 kien hemm l-ekonomista Lino Spiteri dak iż-żmien, kandidat tal-Partit Laburista. Ma News li Spiteri qal x'kien ifisser dan għalih fuq livell personali kif ukoll għall-Partit Laburista dak iż-żmien. Kont diġà ġejt interdettjat flimkien ma' l-eżekuttiv tal-partit sena qabel. Issa li ħareġ bħala kandidat ta' 23 sena u min jivvota għalija jagħmel dnub mejjed bħal ma jagħmel dnub mejjed kull għal kull kandidat ieħor. Kienet xi ħaġa surrealista. Ħarisluha bil-kemm temmen li saret. Mill-att tal-partit li kienet tfisseru li lfittlu ħafna voti, għax kien hemm ħafna nies li ma votawx. U kien hemm oħrajn li addirittura taw l-ewwel preferenza tagħhom u l-preferenzi ta' wara jew lill-Partit Nazzjonalista, jew inkella l-tliet partiti iż-żgħar li kienu taħt l-umbrella kien jgħidu l-għadha kiżmin. Lino Spiteri qal li minkejja li l-Partit Laburista fl-1962 tilef il-maġġoranza li kellu fl-1955 xorta baqa' it-tieni partit l-aktar b'saħħtu f'Malta. Dr. Joe Mikalef Stafraċ dak iż-żmien membru tal-Eżekuttiv u editur tal-Ġurnal tal-Partit Laburista illi kien ġie wkoll intervettjat jitkellem ma' One News. No, qabel kont iżżewġ fis-sagristija u x'hekk imħabba l-internet. U esperjenzi daru ta' nistax miexa u jinsorentawk u anka ħbib jaqtawk imħabba fek, dejjem x ippumpjati minn naħa ta' knisja. Għax il-kampanja hemm kienet immexxija, pereżempju Labour Party jagħmel sima sfidi xira ħares imbjat mill-knisja x'inkar id-daqtar nieper hemm biex jisfrattawk. U jiġu tal-mużew u l-oħrajn safru, kemm il-famous meeting għawdex, ta' nagħmlu meeting għawdex, nipper idoqqu hemm, ħwienet magħluqa u jisfalna l-ġebel qasnaf.